Aktar ministri tal-gvern qed jexħtu dubji fuq il-mod kif tmexxa l-proċess tat-tilqim f'pajjiżna. Wara li ftit tal-jimilu l-Ministru Aron Farrugia ma rridx jikkommetti ruħu jekk il-ħaddiema tal-Ministeru tiegħu kienu xtlaqmu qabel ma kien imisshom, issa anke l-Ministru Mirjam Dalli qed tagħmel l-istess. Staqsejna lill-Ministru responsabbli mill-Enerġija meta tlaqmu l-ħaddiema fil-Ministeru tagħha. Iżda hi wieġbed dan il-mod. Ma saqsejtx individwalment lil ħaddiema tiegħi meta tlaqmu, naħseb li dik hija informazzjoni personali. Imma taf iċ-ċert li ma kienx hemm minn dawn il-ħaddiema li tqabżu u nitaw il-vaċin qabel ma kien imisshom? Ma saqsejthomx meta tlaqmu għaliex dik hija informazzjoni personali, ma nħossniex kondom mur indur lil ħaddiema tiegħi nsaqsihom meta u jekk ħadux il-vaċċin. L-istess għamel il-Ministru tal-Agrikoltura Anton Refaro li wkoll ma rridx iwieġeb. Sinti taħseb bir-rispett kollu istajjina onestament issaqsi nies jew ħaddiema li ħadmu miegħi domandi bħal dawn mur kontra privatezza tagħhom. Dwar il-proċess tat-tilqim f'Għawdex kienu diversi dawk li tkellmu ma' dan l-istazzjon hekk kif bosta qalulna li f'post partikolari kien hemm persuni li kienu qed jitlaqmu skont l-appuntament u jidħlu minn bib mod, filwaqt li persuni oħra li ma kienx imisshom it-tilqima bdew jidħlu minn bib ieħor. Madankollu l-Ministru Refalo prova jiċħaddan. Jiena ma nafux dan l-affarijiet. Mhux qed ngħidu jien qalulna għexieren ta' uċin illi kellmuna dwar dan il-proċess. Ġejn qed tiċħad li m'hemm xejn ħażin għaddej fil-proċess tat-tilqim. M'iniex niċħad bir-rispett kollu. Tagħmilx kliem bħalqi. Jiena qed ngħidlek li jien dan l-affarijiet ma nafhomx waqas nagħmilhom. U ma għamilthom qatt. Ħafna jinsabu rrabjati għal mod kif persuni li ma kienx imisshom tlaqmu qabel persuni vulnerabbli. L-aktar wara l-mewt ta' Ivan Barbara li jimilu sar magħruf li kien talab li jingħata l-vaċċin qabel mar l-Indja biex jaddotta tifla. Barbara spiċċa tilef ħajtu wara li ħakmu l-virus tal-COVID propju meta kien l-Indja.